Iġbur għal-kol madwar l-altar, il-poplu ġdid li ġbar, natu kull ima wixandru, sultan tas-sema u mil-kodba mqazza nisimaw, kellim nallum fiskir, il-kelma tijek tkun id-daw li keċċillami. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Insejjaħlek għax inti tweġibni o Alla, rissa u bidintek lejja isma klimi, bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwen ħajk kellimni. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna, biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-mister qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejta Mejbu Ħaġar. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għamil li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu lis-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena ninżel għal-kubtejja quddiem il-missier li minnu tieħu jisema kull familja fis-sema u fl-art biex skont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispiritu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jgħammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-għeruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. B'hekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Lil dak Alla li bis-seta tiegħu li taħdem fina għandu l-qawwa li jagħmel kollox bil-wisq iżjed milli aħna nistgħu nitolbu jew naħsbu. Lilu l-glorja fil-Knisja u permezz ta' Kristu Ġesu għalkemm itulu żminijiet għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej u d-daħajr lill-Alla. Assam responsorjali wieġbu bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Nwieġbu bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej jixirqilhom ifaħħruh in-nissewwa. Faħħru l-mulej bid-daqq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa 12 kordi. Nwieġbu bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewwa il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà huwa jagħmel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Nwieġbu bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Il-fema tal-mulej tibqa' dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibiet ta' moħħu. Ħin il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirtu. Nwieġbu bit-tiba tal-mulej
mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom il-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ inwieġbu bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Inqumu bil-wifqa għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Għalim l-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-disċipli tiegħu, nhar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtiequ li dan diġà qabad. Iżda hemm Mammudija li biha għandi nitgħammed u x'dieqa għandi issa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja li ngħidilkom imma l-firda. Għax millum il-qoddim 5 minn nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Namlu sibqasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis, in-nar fl-iskrittura huwa simbolu tal-qawwa tal-Alla jew inkella tal-Ispiritu tiegħu. Propju ekder fil-Pentekoste kien bħallisna tan-nar li niżel fuq l-Apostli. Issa għax in-nar jagħti d-dawl u n-nar isaħħan u n-nar ukoll jisaħħar, imma n-nar ukoll issa jeqret ukoll dak li jsib. Issa n-nar li Ġesu qed jitkellem minnu f'din is-silta huwa x-xewqa tiegħu li l-imħabba ta' Alla imxebħa ma' dan in-nar jasal fil-qlub tal-bnedmin kollha. Dan huwa li jixtieq Ġesu Kristu. Allura u għalhekk li l-iben tal-Alla sar bniedem biex jurina l-imħabba kbira li l-mulej għandu lejna. Allura mhux dejjem faċli fil-ħajja tagħna naraw din l-imħabba speċjalment meta nkunu għaddejjin minn xi żmien ta' dlam jew ta' toqol jew inkella ta' diffikultajiet u li forsi fihom donnu tejb it-tama tagħna. Imma eżis huwa proprju f'dan iż-żmien li l-aktar ikonna bżonn dan in-nar li jkebbes il-qalb tagħna u jerġa' joħodna lura lejn din l-imħabba ta' Alla. Allura lil Ġesu nitolbuh dalgħodu. Mulej kebbes fina in-nar ta' imħabtek u żommna miegħek maqudin. Kemm hija ħaġa sabiħa. Żommna miegħek maqudin. Mulej tħallinix weħidna, għax jekk tħallina weħidna sa notru u naqtaw qalbna. Imma ktenna int l-affarijiet imorru aħjar. L-importanti mela nafdaw fih bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbu ħinebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għalhekk ngħidu mulej mexxi il-passi tagħna wara ibnek. Mulej mexxi il-passi tagħna wara ibnek. Sabiex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom quddiem l-indifferenza tal-oħrajn nitolbu. Mulej mexxi il-passi tagħna
sabiex fid-dinja s-Sultan dejjem il-paċi u l-għaqda u l-bnedmin ifittxu li jifhmu u jaħfru lil xulxin nitolbu. Sabiex il-ġenituri ma jfixklux l-għażla ta' wliedhom għal ħajja konsagrata jew ta' impenn fil-Knisja imma jgħinuhom u wettquha b'ġenerosità nitolbu. Sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jagħtina l-qawwa li nsiru ħolqien ġdid nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Ilqa' missier dawn it-talbiet tagħna, eħlisna min-nar li jeqret iħeġġiġna bin-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li dinnofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dan il-ma' u l-imbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li dinnofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal-dejjem. Ilqana mulej Alla tagħna li uniedma qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mill-għemja żunieti u d-nob tiegħi nefħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Għatina mulej li permess ta' doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn l-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien raddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu l-Verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur f'eddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled Marija Verġni u għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalek flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċitu, mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalek mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom l-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna bik mandamenti qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata għalina
ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, riġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwietax u l-mulej. Kull irkoppa temil, kull irsin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna namlu dam tifkira tal-passuna li biebnek f'dina u tal-qaw minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġġa tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem qudiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li kif nittama jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiebat talb xi del-familja li inti li tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin lilu li dek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin wal-qadejja tiegħek Meri Buħaġar għal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-kol fl-imkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiru nixbuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawr id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-noqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi
ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salt narik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna b'nubitna bħalma naħfru lil mnoħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisfew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja bil-mewtijak kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li xidħol ta' tis-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' din.
għamil mulejlik il-xorb li ħadna, ikun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament imqazza, nimxu l-qoddim fit-triq tajba, hekk li ningdew sewa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanin, min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbu. Morru fil-paċi ta' Kristu.